Wara operazzjoni delikata li ħadet iżjed minn 24 siegħa, ittella l-katavru ta' Ċiniż ta' 26 sena li telef ħajtu traġikament is-Sibt filgħaxija wara li waqgħet ġebla kbira minn qarkata waqt li kien għaddej b'jetski viċin Kemuna. Skont sorsi ta' One News jidher li kienu għal-ħabta ta' 8 tal-ħadd filgħaxija meta l-vittma flimkien mal-jetski ittellaw fil-wiċċ tal-baħar hekk kif kienu maqbuda taħt il-blat. Dakinhar tal-aċċident skont l-ewwel investigazzjonijiet tal-pulizija, irriżulta li parti minn qarkata tal-blat iġġarfet hekk kif Amerikan ta' 32 sena kien se jaqbes minn fuqha. Fuq dan il- jetski kien hemm iċ-Ċiniż flimkien ma' Ċiniża ta' 27 sena. Sa din it-tant l-Amerikan ittella mill-baħar minn lanċa privata u ddaħħal fil-port tal-Imġar fejn ingħata l-għajnuna medika iżda ma marx l-isptar. Fuq il-post issejħu uffiċjali tal-Protezzjoni Ċivili kif ukoll membri mill-Forzi Armati ta' Malta li minnu fih skattat operazzjoni ta' tfittxija u salvataġġ. Ftit mumenti biss wara ġiet salvata ċ-Ċiniża u daħlet ukoll fil-port tal-Imġar f'Għawdex, hemmhekk hija ngħatat l-għajnuna minn tim mediku ttieħdet l-Isptar Ġenerali ta' Għawdex b'ambulanza fejn ġiet iċċertifikata li soffriet minn ġrieħi gravi. It-tfittxija raġel li kien fuq il-ġetski komplet u sfortunatament huwa nstabla ħajja mill-membri mid-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili maħbut taħt il-blata fil-baħar. Dwar dan il-każ infettet inkjesta maġisterjali li qed titmexxa mill-Maġistrat Monika Vella filwaqt li l-investigazzjonijiet mill-Pulizija dwar dan il-każ għadhom għaddejjin.